Din is-sena l-attività MDRA for Charity ġibdet lejha mijiet ta' persuni lejn it-trakk tal-karozzi f'Ħalfar. L-eżebituri kienu diversi, kien hemm wirja statika ta' karozzi ta' tipi differenti minn dawk antiki sal-aktar sportivi. Ftit il-bogħod ipparteċipaw il-Malta Island Microlight Club li ġabu permess speċjali biex ikunu jistgħu jillandjaw fiż-żona. Huma kienu preżenti b'6 ajruplani. Iktar l-isfel mit-trakk ta' tlielaq kien hemm l-appassjonati ta' drifting fejn bil-manuvri tagħhom żiedu l-element tal-ispettaklu. Il-mistieden speċjali kien it-tim tal-Hill Climb tal-Ferrari bi 3 karozzi minn tagħhom, immexxi mit-team manager u champion f'din id-disciplina Leo Isolani. Kull min ipparteċipa f'din l-attività ta' donazzjoni lil Malta Community Chest Fund. L-għan hija biex nejnu niġbru fondi għal karità għal Malta Community Chest Fund. L-attività da taħt il-patroċinu wkoll tal-President ta' Malta li nirringrazzjaw ħal darb'oħra li qed jgħin u qed jifhem li l-isport automobilistiku huwa part integrali biex niġġeneraw dawn il-fondi għal tant minnu bżonn jus. Attendaw koll għal din l-attività il-kellim ewlieni laburista l-isport Chris Saġus. Huwa sport li għandu ħafna dilettanti fejn hawn ħafna nies li jissapportjaw dan il-sport u naħseb huwa tajjeb li aħna bħala Partit Laburista nuru li aħna lesti ngħinu fejn hemm attivitajiet ta' dan it-tip.